4 snin il-bogħod mill-logħob tal-pajjiżi żgħar li ser jittellaw f'Malta. Il-Gvern ħabbar investiment ta' 5,200,000 euro għal bini ta' ċentru għall-logħba tat-tennis f'Pembroke u ieħor għall-isquash u l-weightlifting fiċ-ċentru sportiv tal-Marsa. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima f'konferenza tal-aħbarijiet fis-sit li fuqu ser jinbena ċ-ċentru tat-tennis b'investiment ta' 2,200,000 euro. U qal li dawn iż-żewġ proġetti huma l-ewwel minn kullana ta' proġetti sportivi li ser ħejju lil Malta sabiex tospita l-logħob tal-pajjiżi żgħar fl-2023. Naraw investiment ta' aktar minn 5 miljuni ġewwa l-isports ta' pajjiżna, id-disciplina tat-tennis, id-disciplina tal-weightlifting u anke tal-squash. Dawn it-tip ta' proġetti ħajjejnu ħafna sabiex il-livell tal-atleti tagħna jkompli jogħla u dan kollu jimxi pjan pari passu propju ma' dik li hija l-istrateġija nazzjonali ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari qal li ċ-ċentru tat-tennis f'Pembroke ser isir f'żewġ fażijiet. Bl-ewwel fażi tinkludi x-xogħol ta' tħaffir, elettriku, asfaltar tal-art, il-quħu parkeġġi għal karozzi. U t-tieni fażi ser tara l-bini taċ-ċentru li ser jinkludi bosta faċilitajiet fosthom uffiċini, fiżjorum, kif ukoll ġim. Il-proġett taċ-ċentru għall-isquash u l-weightlifting fil-Marsa ser ikun mifrux fuq żewġ sulari u ser isir b'investiment ta' 3 miljun euro. Fis-sular t'isfel ser jimnew 6 korts tal-isquash tas-singles u 2 għad-doubles u żona għal-weightlifting. Fl-ewwel sular ser jimnew 2 fitness centers u fis-sular ta' fuq ser isiru 2 netball courts. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil qal li dawn il-proġetti qed isiru b'sinerġija mal-għaqdiet sabiex kull proġett li jitlesta ikun tal-ogħla livell. Għalli bekk mhux biss il-plejers lokali ikollhom fejn jitħarġu jikkompetu, iżda anke atleti barranin li jiġu jużaw dawn iċ-ċentri. It-tenista Maltija Elaine Genovese qalet li dan l-investiment ser jolqot lil bosta atleti li ser jużaw faċilitajiet mill-aqwa. Huwa importanti ħafna lina li kollna l-courts li jkunu ta' livell internazzjonali, ġifieri kollhom id-dimensions li jkunu l-istess bħalma tinlabu tournaments. Apparti minn hekk ikollna bażi fejn jkunu nistgħu nittrejnjaw kollha flimkien bħala tim. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar qal li Sport Malta ippreżentat rapport lill-Gvern tal-faċilitajiet kollha li l-Kumitat Olimpiku Malti ser kollu bżonn sabiex Malta tkun tista' tospita l-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa fosthom ix-shooting range ta' Kandja, il-kumpless tal-basketball f'Taqali u l-kumpless sportivi tal-Kottonera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.